L-interess li dejjem kellha fl-isports wassala biex tibda titħarreġ fil-ġiri f'korsa bl-ostakli biex issa se tkun l-ewwel Maltija li tirrappreżenta lil pajjiżna fil-kampjonat dinji ta' dan l-isport f'Kalifornja. One News żar waħda mis-sessjonijiet ta' taħriġ ta' Yasmin Megahern jimqabel tħalli lil pajjiżna. Spjegat kif bdiet din l-esperjenza fl-isport għal gost, iżda bdiet tintebaħ li kellha l-potenzjal biex iġġib ir-riżultati jekk tieħdu bis-serjetà. Fil-bidu tlajt il-Ġermanja, għamilt telli għal gost, konna grupp kbir u minn hemmhekk isni vera ħadd gost, tħoss motivazzjoni kbira l-atlesti telliqa u vera ħassejtni kontenta u mbagħad bdejt nitrenja naqra bis-serjetà. Tlajna l-Italja, għadna grupp kbir f'April u hemmhekk tellaqt u irbaħt waħda fil-kategorija tiegħi. Hija ġiet ittielet mill-letta tagħha fil-ġirja tal-21 km u l-ewwel mill-letta fl-14 km. Dan wassala biex tikkwalifika l-Kampjonat Ewropew li sar f'Ġunju fid-Dolomiti. Hemmhekk fost l-aħjar atleti fl-Ewropa rnexxilha tidħol fit-8 post u kwalifikata l-Kampjonat Dinji f'Kalifornja. Eċċitata ħafna għax ħdimt ħafna għalija din u għandi miġġem biex nitlew biex nara x'ħajkun hemm. Però qed nibża naqra wkoll, ħajkolli ħafna altitude hemmhekk u qed nibża li ħadd affettwani fil-ġiri. Infatti qed nagħmel naqra altitude training u ħafna training għat-tlajja għax ħajkolli tlajja koroħ. Il-coach tagħha Alan Fava minn Tough Training Malta spjegalna kif bħal kull sport ieħor sabiex tikseb suċċess trid bagħti. Bdejt dan l-isport isu xi 5 snin ilu, Malta ftit li xejn kien hawn nies. Issa f'daqqa waħda sar isu sport hemm min jagħmlu għal gost anke bħala team building iktar. Imma ħafna atleti li qed jaqilbu minn just running għax għaw min jiddejja jiġri biss biex jagħmel anke obstacle racing fej għandek ċertu saħħa u t-training tiegħek ħajinbidel. Yasmin qaltilna li issa li tinsab bi bwadba mal-kompetizzjoni tinsab iffukata u lesta sabiex iġġib riżultat tajjeb għaliha u għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.